Il-Partit Nazzjonalista jrid li kull Malti ikollu dritt li jgħix b'mod sigur ġewwa daru. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt laqgħa virtwali illi saret mal-Home Owners Association. Din l-assoċjazzjoni twaqfet madwar sentejn ilu fejn sal-lum tilqa' fiha 9,000 membru. Matul din il-laqgħa l-assoċjazzjoni tkellmet dwar id-dritt ta' kull persuna li tgħix f'darha mingħajr ebda inkonvenjent ikkaġunat minn kostruzzjoni li tkun qed issir fil-viċinanzi. Dan apparti d-dritt ta' kulħadd li jgħix f'daru mingħajr ħsieb li jista' jkun hemm xi tip ta' periklu. U rew ukoll it-ħassib tagħhom li sidien ta' proprjetà li biżwit ir-residenza tagħhom ikun qiegħed isir xogħol ta' kostruzzjoni m'għandhomx fuq min iduru u biex jissalvagwardjaw id-drittijiet tagħhom ikollhom jonfqu mijiet ta' euro f'konsulenzi u rapporti. Għalhekk huma proponew li għandu jsir qafas fejn kull sit ta' dar ikun jista' jissalvagwardja d-drittijiet tiegħu mingħajr ma jidħol fi spejjeż żejda. Fl-istess laqgħa ġew diskussi wkoll il-prezzijiet tal-kirjiet fejn anke familji pagi medji qed isibuha diffiċli biex ilaħqu mal-prezzijiet tal-kera. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li huwa importanti wkoll li jkun hemm bilanċ bejn l-interessi tal-iżviluppaturi u l-interess tal-pubbliku in ġenerali. Għalhekk għandu jkun assigurat li l-liġi tkun osservata minn kulħadd. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm id-deputati nazzjonalisti Tony Bezzina, Kevin Kutajjar u David Take.